Kienu 3500 persuna li sissa benefikaw mill-miżura mħabbra fil-budget ta' 3 snin ilu li permezz tagħha l-liċenzja tal-mutur ta' 125 ċilindrata niżlet għal 10 euro. L-an tal-miżura kien li s-sewwieqa jifrankaw ftit tal-ħin u jevitaw il-konġestjoni ta' traffiku l-aktar fis-sigħat biżlin ta' filgħodu u wara nofsinhar. Għal dan il-Ministru għat-Trasport Ian Borch waqt li nieda miżura tal-kumpanija li topera s-servizz tal-karozzi tal-linja. Gvern ħa inizjattiva sabiex jgħin lil dawk li jixtiequ jibdlu mid-dipendenza tagħhom fuq il-vettura privata u jmorru għal muturi żgħar. U allura nqasna żewġ piżijiet. Dawnet il-pis tal-liċenzja niżlet għal 10 euro biss. U anke il-fatt li l-kors jieħu biss 10 sigħat. U allura dik rat 3500 persuna jersqu qudiem Transport Malta sabiex jieħdu dak il-kors qasir u jieħdu dik il-liċenzja. Permezz ta' sistema ġdida s-sewwieqa se jkunu jistgħu jikru wieħed minn 40 mutur li se jinħarġu fit-toroq Maltin għall-użu tal-pubbliku. Dawn il-muturi jaħdmu kompletament bl-elettriku. Is-Sur Daniel Grek mill-Malta Public Transport qal li s-sewwieqa se jkunu jistgħu jinterċettaw l-eqreb mutur b'applikazzjoni fuq il-mobile. Jixal il-mutur bil-app stess, jieħu l-mutur jisuqu għal-vjaġġ tiegħu u mbagħad meta jispiċċa jerġa' jitfi l-mutur bil-app stess. U mbagħad is-sistema tiċċarġja skont kemm ikun uża l-mutur. Spjega li ħlas se jkun jista' jsir b'karta ta' kreditu jew bit tal-linja card li diġà jagħmlu użu minnha 65,000 persuna. Il-mutur ħajkun jista' jinkera wieħed isibu fil-postijiet bħal Taslima, San Ġiljan, il-Belt, l-Imsida, f'daw il-postijiet. Nerġa' ngħid daw ikunu parkjati mhux ġo bej partikolari, jistgħu jkunu parkjati b'mod legalment ovvjament ġo parking bays normali. Ġala darba s-sistema tkun indrazzow, hemm pjanijiet li s-sistema tidħol fl-ibliet u l-irħula oħra bħal Rabat, l-Imdina u San Pawl il-Baħar. Madankollu fil-ġimgħat li ġejjin, il-muturi se jkunu qed jiġu ttestjati mill-pubbliku stess.